Miet iż-żagħżugħ ta' 14-il sena li fid-9 ta' Lulju li għadda ġarrab ġrieħi ta' natura gravi f'Unqu. L-inċident seħħ wara li ħabib tiegħu li kienet jew miegħu Għawdex qabeż il-baħar u ġie fuqu. Il-ġuvnot kienet jinżamm l-Isptar Mater Dei għall-kura wara li dakinhar tal-inċident kien inġib Malta bil-helikopter. L-inċident kien seħħ f'bajja fl-inħawi ta' Insielem. Sewwieq ta' mutur ta' 45 sena residenti San Pawl il-Baħar li għamel xi ħin fil-periklu tal-mewt wara li kien involut f'inċident tat-traffiku qaleb għall-aħjar. L-inċident seħħ is-sibt tal-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija fit-triq is-Salina fin-Naxxar. Il-ħabta kienet bejn 3 vetturi, Suzuki misjuqa minn Ingliż ta' 42 sena residenti San Ġiljan, Toyota misjuqa minn mara ta' 63 sena residenti San Pawl il-Baħar u mutur ta' tip Peugeot misjuq minn raġel ta' 45 sena ukoll residenti San Pawl il-Baħar. 3 ambulanzi li marru fuq il-post ħadu lil persuni kollha involuti l-Isptar Mater Dei fejn is-sewwieq tal-mutur ġie ċertifikati li jinsab f'qagħda kritika wara lejl fil-periklu li jitlef ħajtu u qaleb għall-aħjar. 5 karozzi nqerdu għal kollox wara li ħadu n-nar matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt f'Biżebbuġa. In-nar beda minn karozza waħda fi triq Burlemak u nfirex għall-oħrajn li kienu fl-istess triq. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.